ħdej għandi il-PRO tal-Malta Black Ball Federation, Michel Kurmi, Michel li jgħajna ħafna u koll inna l-medja meta nkunu għawek fil-kampjonati dinjija l-qed isiru fi Franza. Michel, l-ewwel dwar l-organizzazzjoni, naf li inti mort ħafna tournaments dwar din l-edizzjoni li għandna għawek fi Franza. Bħala organizzazzjoni nista' ngħid mill-esperjenza l għandi li hija l-aqwa organizzazzjoni li qatt monna rigward kampjonati tad-dinja. Li kienaw naqa' delay rigward il-ħinijiet tal-matches peress li jkun hawn is-singles u d-doubles u dawk ikun hawn ħafna lobbiet u allura il-programm jaqa' naqa' lura. Kienna disappunnaqa fil-finali tad-doubles tal-mens meta ġew tnejn Maltin fija u ntlabet di wara nofs il-lej jiġifieri. Imma pija mhix jinsow. Michel, dwar il-venju, hawnhekk qed naraw venju verament mill-isba, għandna 20 mejda taħriġ u 40 mejda fejn tlab il-lob. X'inhu ma l-kummenti tiegħek dwar din il-venju? Kif għedlek bħala venju bħala organizzazzjoni naħseb kienet waħda mill-aqwa li qatrajna rigward il-World Championships tal-Black Ball. Ukoll il-post hawnhekk fejn qegħdin park d'esposizzjon ġo qalbi u attrezzat professjonalment li nista' ngħidlek pija u organizzazzjoni vera perfetta. Ma nitkellmu issa ma nistax ma nitkellmux dwar is-suċċess li kisbu l-Maltin kemm fit-tfal kif ukoll fil-men's doubles. X'inhu l-impressjoni tiegħek da suċċess? Bħala Malta Black Ball Federation daw is-suċċessi aħna nista' ngħidlek li mdorrin bihom. Ma nfakru wkoll li l-aħħar edizzjoni li saret ġo Briglintin kellna Double World Champions ukoll, ġifieri GOAT, it-tim tal-irġiel spiċċa t-tielet post u t-tim tas-sinija spiċċa t-tielet post ukoll. Ġifieri bħala riżultati dejjem hemm. Imma dis-sena kienet sena nista' ngħidlek memorabbli għal Malta Black Ball Federation peress li żewġ timijiet ta' Maltin fid-doubles telgħu fil-finali tal-kategorija tagħhom. U barra minn hekk kienna d-Double World Champions ukoll Under 15 Jake u l-aħwa Castaldi ġifieri li huwa l-ewwel unur fid-doubles fl-Under 15 li qatt ħalet il-Malta Black Ball Federation f'daw il-kampjonati. Grazzi ħafna għall-kummenti tiegħek Michel u aħna nkomplu għaddejjin bil-ħidma hawnhekk f'dawn il-kampjonati tad-dinja.